Is-settur tal-enerġija f'pajjiżna tħalla mitluq għal snin twal taħt gvernijiet nazzjonalisti. In-nuqqas ta' politika holistika kien qed iwassal għal problemi fl-ekonomija ta' pajjiżna bil-familji u negozji jintlaqtu ħażin. Il-qasam tal-enerġija kien mitluq f'pajjiżna. Kulħadd kien qiegħed jara dan il-qasam bħala il-mażra tal-ekonomija tagħna. Waqt intervista fuq One Radio, il-Prim Ministru Joseph Muscat irrimarka kif l-Awditur Ġenerali insista li anke x-xiri taż-żejt li jiswa lil pajjiżna mijiet ta' miljuni ta' euro kien qiegħed isir mingħajr ebda regolamentazzjoni. Dan ma kinux jafu fejn huma sejrin. Mhux qed ngħidu aħna, qed jgħidu l-Awditur Ġenerali, qed jgħidu ma kellhomx policy. Il-Gvern ta' qabel. Joseph Muscat fakkar kif il-Partit Nazzjonalista nefaq 200 miljun euro fuq power station li taħdem bl-iktar żejt li jniġġes u issa qed jilagħba tal-Paladin billi jikkritika lill-Gvern għax qed iħaddimha. Il-Prim Ministru esprima l-impenn totali tal-Gvern li bil-pjan tiegħu għall-enerġija kif imwiet jelimina darba l dejjem l-użu tal-heavy fuel oil mill-power stations ta' pajjiżna. Joseph Muscat qal li sa inqas minn xarejn ilu Simon Busuttil kien għadu jgħid li ma kienx żball li l-pajjiż baqa' jiddependi fuq il-heavy fuel oil minflok qaleb għal gass. B'reazzjoni għad-difiża assoluta tal-Oppożizzjoni lejn l-eks Ministru Austin Gatt waqt il-laqgħat tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, il-Prim Ministru qal li huwa evidenti li Simon Busuttil m'għandux kontroll tal-partit tiegħu. Il-kap tal-Oppożizzjoni mhux fil-kontroll tal-partit tiegħu stess. Ġifieri għalija tidher ċara li Dr. Busuttil m'għandux la il-polz u laqqas il-kontroll m'għandux fidu l-partit tiegħu stess. Prim Ministru semma kif fil-laqgħat tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi il-kumpanija Tozza rebħet 9 minn 11 il-kuntratt f'sentejn, anke meta ma kellix l-aħjar offerta, fi żmien meta l-minuti kienu biskarti mimlija tħażżis u tpinġijiet. F'erba' każijiet saħansitra nfetħu l-offerti mitfuha mingħajr ma ġiet segwita l-proċedura ta' passwords li tassigura trasparenza u tul l-4 snin li ġew investigati mill-Awditur Ġenerali ingħataw 800,000 euro f'direct order lil kumpanija ta' nies li qegħdin implikati fil-qorti brabta mal-iskandlu tax-xiri taż-żejt. U jien ħankompli insostni li kull mezz demokratiku illi min iffanga b'dan l-affarijiet irid iħallas lura. Il-Prim Ministru tkellem ukoll fuq it-trasport pubbliku, riżultati ieħor negattiv tal-eks Ministru Austin Gatt. Fil-waqt li sostna li l-poplu jixraqlu servizz ta' trasport effiċjenti u fil-ħin, qal li llum huwa konvint li l-bendi buses kienu parti mill-problema ta' traffiku u l-Gvern għandu l-obbligu li jidħol f'dawn il-kwistjonijiet bħala regolatur. Semma wkoll is-sistema diskriminatorja fejn barranin iħallsu iktar għas-servizz tal-linja u qal li din m'għandix issir. Dwar il-budget tas-sena d-dieħla, il-Prim Ministru qal li mhux se jkun hemm sorpriżi. Ħajkun hemm budget li ħajkun l-ewwel parti mill-implementazzjoni tal-programm tal-Gvern ta' dawn il-5 snin illi ġejjin. Fost il-prijoritajiet tal-budget li ġej, il-Gvern se jara li jkun hemm ir-roħs fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma minn Marzu li ġej, miżuri biex iktar nies jidħlu fis-suq tax-xogħol, kif ukoll miżuri favur l-edukazzjoni u s-saħħa.